تيجي قبل على اليوم. Merħba, il-ħatti tajjeb u ftit jiem wara li għadda San Valentino illum għeddu li ħankun qed nitkellmu fuq l-imħabba għax ħassejna li jekk għandna naħblu. Intu taraw xaġa interessanti ibatunna dejjem fuq dan l-email address shooter@danusandok anka messaġġi ta' mħabba nilqgħu. Issa, bravo. Issa, il-messaġġ tal-imħabba. Għaw min għandu l-antika jiktbu fuq it-tra jew card, għaw min jibatlek xi message fuq Facebook jew Messenger iktar privat jew fuq Insta jew DM, taf kif? Imma għaw ukoll min jgħaddi dik id-daqsxejn ta' warda. Issa dil-warda. Dil-warda ma. Kif minn tant fjuri għażilna l-warda? Ronfla. Eżatt. Ġilju. Għax biex taxxa il-warda fija xewk. Forsi għalekku, għax il-warda fija xewk bħall-imħabba, mhux dejjem fjur ġieli tniggas ukoll. Imma aħna programm tal-affarijiet tiegħu stħarriġna u ipotizzajna wkoll minn fejn jista' jkun li ġejja di tar-rose araw. Iż-żejt tal-warda u l-ilma naturali li joħroġ mill-wart huwa meqjus bħala afrodiżjaku. Forsi għalhekk ir-raġuni għaliex huma kkunsidrati bħala l-fjuri tal-imħabba. Iż-żejt li joħroġ mill-warda ġie skopert fis-Sirja u fil-Persja fis-seklu 14. Grazzi ta' dak il-mini dokumentarju imma il-mistoqsija hi kemm importanti biex ir-raġel jew l-mara tara li l-partner tagħha jħobba irrid jagħtiha din il-proprju warda. U Batna Alexander jiċċekka. Għarux kollox eżatt għandi l-libes l-aħmar. Fej ħanut li qed ibiħħal San Valentino. Fit-triq San Valentino hawnhekk fħal Balzan u ħanistaqsi lin-nies kemm importanti li tirċievi r-rose f'San Valentino. Very important. Għaliex mhux importanti? Le. Importanti x'in importanti mela? Għalija, importanti kuljum. Importanti. Importanti. Imma għaliex daqshekk importanti dir-rose? Għax nħu pjaċiru vija. Fl-imħabba jgħidu li l-ħamim jibqgħu tnej għalhom morhom. X'taħseb? Tlifta tiegħek jaqgħu. It's very important. Sa ma nafx xu l-imħabba kollox. Soltu jibat li missa. X'ismu? Twani. Twani. Ibadel għal-rose sewwa? Għalija, ma tantx importanti sewwa, għaxina laqwa li timxi sew miegħi matul is-sena u xumbat tiġi tieni rose. U bħalma Romeo għadilha fil-gallerija, hekk ukoll jiena nagħlaq dan il-film ċkejken mir-raħal żgħir taħal Balzan illi bħala ġemellaġġ ma' San Valentino kif rajtu għandu bil-bosta. L-imħabba hija il-paċenzja. Jgħat t-sajdi biex ġew se. Kbar wirja tal-imħabba hija Xiex? is-sess ukollu. Ma s-sess ma jibqax għal dejjem, imbagħad meta tixjenti għadibqa' tagħmel is-sess Għandek żball u ħanurik. Mari, okej hi. Hey, all right, nistennuh joħodna. Ejwejja, nkunu pożittivi. Mux il-mulej ta' t-tifel nistennuh joħodna d-dar. Għax bħallum ninżlu għandu. Xaġimet tkunu ma tal-familja mela. Dwejja kbar, Għandu l-mara ma tafx s-sajjar. Et najdlek kif mżabarsi najdlek tajjeb fuċċa ma timur naqla fit-toj. Ejja, ja. Nikol ħdejk. Ejja najjat lot jara l-loba. Jillilek rrit. Li trit. Orrajt mela jindejja ma għalik għajdli. Il-mistoqsija, kurzita, inti u Nikola għadkom. Għadna xiex. Għadkom ta' fent tamlu. Namlu xiex! Efemni jina. Min dejjem irrit isni l-vulkan li għat jisbroffa Santorini. U l-problema xil-plamin taf kif? Efemni miskin xjaħu. Miskuza, fil-fatta f'xamilt minn wara daru, jafxu, ma tikxefniex Daniela x'tamil. Għajdli. Dak mortant it-tabib, għatlu m'hemm xi ħaġa tistattini. U tani dal-pirmli. Irqaqżar. Għalli farra komlu u tfaħħomlu fil-patata max. U hekk għamilt. Mortajjeb? Mortajjeb. Malli kiel eżatt qed ngħidlek ħollini fuq il-mejda
u bċarrat l-ħwejjex minn fuqi. Kull plat, ħobs, butil, side plates, kollox mal-art u jaqla li jtnaqla. Kem ġitkom spejza mela l-bicċa? Fimni, anzi, restaurant ma ċarġana xej, xej ma ċarġana. Mela f-restorant kontu. Tara, għaw x'tamel biex tibqa' tagħmel l-imħabba għek tikber. Insomma, zanna fl-axħar, sinjuri, grazzi tal-li segwejtuna, jina nishtiq nagħlaq illum bid-definizzjoni ta' mħabba. U xini? L-imħabba hija meta inti ssib lil dak ix-xaħat li għandu l-istess frekwenza tal-ġen ta' moħħok. Asparani, vleġeċ.